Edin fil-post fejdan il-lejl era il-bastiment Charlotte Louise. Kien hemm pjanijiet biex dan il-bastiment jittella għaliex kien qed friskru li jegħreq, iżda sfortunatament il-permess ħareġ ġurnata tard wisq. Infatti hawnhekk qed naraw tifrik minn dan il-bastiment. Ovvjament għalikom hawnhekk għandna s-sit ukoll huwa dispjaċir kbir li ħabba l-maltemp kien tard wisq. Iva, sfortunatament il-permess ħarġilna tard wisq, il-dajsa kienet ilha kważi tliet ġimgħat marbuta barra fil-font tistenna li nieħdu l-permess biex tidħol u biex intellgħuhom il-faċilità tal-hawnhekk. Kif qed taraw hawnhekk hawn biċċiet tal-dajsa, hemm kisra, ġifieri għadna ma nafux x'fadal u ma fadalx minna taħt il-baħar. Sa kemm jikkalma l-baħar u ninżlu bil-bwaddasa u naraw x'fadal u ma fadalx, għadna ma nafux li jekk hux wertet li ntellgħuha jew le. Infatti intom qed tulu wkoll li jisu jiskom tliftu parti mill-familja tagħkom. Iva, llum is-sit fil-fatt meta għatlu biha qabad jikbi u beda jirrabja u kollox, ġifieri literalment qisu tilef parti minn ħin nifsu u parti mill-familja tiegħu għax rabat qalbu ħafna magħha, ilu xhur jaħdem fuqha biex itellaq ħabis mill-baħar, ħafna nies laqqas biss emnu li kienet ħad tiġi fil-witch, aħseb wara li tagħmlet il-vjaġġ mill-port tal-Marsa għal hawnhekk, irsistit tliet ġimgħat tifflowtja u sfortunatament it-temp ħada u ma nafux x'baqa' minnha ngħidu l-verità. Sa kemm jikkalma t-temp li forsi se nhar it-tnej, m'għandniex idea x'hemm u x'memx.